L-intervista se tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom u Game Breaker. Antonello Bella jselmilkom u jilqakom għal 61 episodju mis-sensiela l-intervista. Matul il-program tal-lejla sejrin niddiskutu l-istaġun tal-kampjonat BOV Challenge li din is-sena ntrebaħ minn Zabuċ Rangers wara finali kontra ir-rebbieħa tas-sezzjoni l-oħra li kienu Pembroke Atleta. It-timijiet finalisti kif qegħdin naraw fuq l-iskrin tagħna il-lejla ser ikunu irrappreżentati fuq il-panel tal-program tal-lejla permezz tal-coach ta' Pembroke Atleta Jacques Sherry u tal-kaptan ta' Zabuċ Rangers Rendil Vella. Nistidinkom għalhekk biex jekk għandkom xi messaġġi xi tħallu fuq din it-tema, forsi għandkom xi domanda li tixtiequ ssaqsu lil Jacques jew lil Rendil, intom tistgħu tagħmlu dan fis-sezzjoni illi għandna miftuħa apposta ma' din il-xandira illi għanna il-lejla ta' l-intervista. Bħalissa hemm ukoll diversi avvenimenti sportivi għaddejjin fosthom mill-futbol għandna il-lobijiet bejn Manchester United u Chelsea li qegħdin bl-iskor ta' xejn b'xejn. West Ham United u Eintracht Frankfurt. L-Eintracht Frankfurt jiftħu l-iskor fl-ewwel minuta permezz ta' il-plejer li għaddu mhux identifikat imma ser intellawlkom fil-grafika minn hawn ftit ieħor u dik hija semifinali tal-Europa League mill-Conference League Leicester xejn Roma xejn ħajkunu l-logħbiet li ser inkopru kif ukoll passoltu il-Premier League Darts fejn għandna żewġ riżultati bħalissa. James Wade jelimina lil Michael Van Gerwen mill-ewwel kwarti tal-finali b'dimaxin li jirbaħ 6-5, dan huwa riżultat finali, u Gerwin Price illi qiegħed 4-3 minn fuq kontra Joe Cullen, logħba li bħalissa hija wkoll għaddejja. Għaldaqstant huwa riżultat parzjali, Price 4, Cullen 3. Sa dan it-tant ukoll l-Eintracht Frankfurt illi fetħu l-iskor fil-logħba kontra l-West Ham Ansgar Knauf huwa l-iskorer għat-tim Ġermaniż. Tajjeb wis nibdew billi issa nitkellmu ftit mal-mistednin tagħna li huma appuntu Jacques u Rendil. L-ewwel net merħba fil-programm u proset tal-promozzjoni miksuba lej il-kampjonat BOV Premier fl-istaġun li ġej u Rendil ukoll proset lilek u lit-tim ta' Zabuċ Rangers għal-rebħ tal-kampjonat. Qabel xejn nixtieq li tatuna l-ewwel kummenti b'mod ġenerali fuq dan il-kampjonat li kellna jekk jogħġobkom. Ħanibdew minn hemm l-ewwel u mbagħad għandi domanda addizzjonali fuq din it-tema. Naħseb li jista' jibda Rendil minħabba li Zabuċ Rangers ovvjament rebħu l-kampjonat. Nsellim lek Antonello, nsellem ukoll lil-coach Jack. Naħseb illi bħala kampjonat kien kampjonat bilanċjat ħafna fejn baqa' missielet sal-aħħar tista' tgħid għall-promozzjoni iż-żewġ sections nistgħu ngħidu aħna ġejna matematikament champions tas sections tagħna fl-aħħar qabel l-aħħar logħba minħabba riżultati kif żviluppaw ir-riżultati ta' timijiet oħra. Però naħseb illi kien esperiment illi nemmen illi min-naħa tal-MFA naħseb illi kien esperiment illi jirnexxa. Kien kif qed ngħidu kienu żewġ kampjonati bilanċjati ħafna kemm mill-lat ta' promozzjoni anke mill-lat ta' relegazzjoni biex ngħid hekk. Ġifieri naħseb illi kien at the end of the day kampjonat interessanti ħafna. Jacques l-ewwel kummenti tiegħek jekk jogħġbok.
Sellim lek, Antonello, sellim ukoll il-Rendil, u s-samija kollha. Le, ovvjament, bħala kampjonat, kif qal tajjeb Rendil kien kampjonat kompetittiv, kif nafu żewġ gruppi kienu gruppi b'saħħithom. Kien hemm fil-Kastana, ovvjament, kellna x-xorti u forsi anka grazzi wkoll ħafna għall-players illi badna ritmu tajjeb ħafna u ser aħna rasna mill-promozzjoni kmieni, infatti aħna minn Marzu, ġibri konna aktar minn xahar u nofs li konna matematikament promossi, però kif għatlek ġibri kienet grazzi għal-ħidma kbira li għamlu il-players matul logħba wara l-oħra. Umbat ovvjament, però bħala kwalità ta' timijiet, kif nafu dis-sena peress illi kien hemm timijiet illi żewġ timijiet kif kienu Pembroke u Marsal li sena li tkellhom jidhru ma telgħux. U fil-waqt illi kien hemm timijiet bħal Zejtun u Tarxien illi wkoll waqgħu mill-Premier illi għamlu dan il-kampjonat wieħed b'saħħtu wieħed kompetittiv u kien hemm ħafna timijiet illi ovvjament xtaqu kienu għadin l-objektiv tagħhom kien illi jitilgħu. Ġifieri bħala kwalità nista' ngħidlek illi l-livell kien wieħed b'saħħtu wieħed tajjeb u anke meta nqabblu ma 6 snin ilu, l-ewwel darba li konna rbaħna l-kampjonat tal-ewwel diviżjoni, naħseb illi kien hemm titjib ukoll anke bħala livell bħala kwalità kemm ta' players, kemm bħala tattika, ġifieri on the whole, naħseb illi għal min segwa l-kampjonat, naħseb kien wieħed ta' livell għol. Jiena fil-fatt bħala tema l dan il-programm ma żilt konfermi u sorpriżi fil-kampjonat BOV Challenge, ma nafx hekk taqblux ukoll ma dan l-statement li poġġejt. Nibda jiena, konfermi. Sorry, Rendel, ta' No problem. Jira mort bleta, ġibri d-darba. Antonello, konfermi, kien hemm il-konfermi għax-xorta waħda t-tim tal-Marsa u kol kellu staġun tajjeb kif jista' jgħidilna Rendel għax kienu fis-section tagħhom. Ġibri daw it-timijiet li għandni f'semmej, daw l-erba' li huma kellhom l-erba' li huma kellhom kampjonati tajbin, ġibri għalkemm ovvjament ma stax jitla' kulħadd, però dawk it-timijiet li fil-bidu tal-istaġun kienu previsti li ħajkun għadin jiċċallenġjaw, ħafna minnhom kienu għadin hemm, issa mbagħad kwantu għad disappunti inħalli fidej Rendel biex isemmihom. Farħat kellu fuq iżjed tard ukoll fil-fatt. L-inħossjena minna tiegħi bħala konferma jena inħoss l-erba' timijiet li telgħu kemm minn sezzjoni A u anke minn sezzjoni B. Huma timijiet illi kellhom kontinwità mis-snin ta' qabel, kemm mill-lat amministrattiv u anke mill-lat ta' players. U hawnhekk tidħol il-fatt kemm huwa importanti li dejjem ikollok il-kontinwità. Ġifieri kieku kellek tgħidli bħala konferma sena l-oħra ma ninsowx illi kemm Pembroke u kemm il-Marsa, li wkoll sfortunatament kellhom ukoll tim tajjeb il-Marsa din is-sena, kienu ma ta' fuq. Il-konferma hija illi xorta waħda żammow ħafna minnhom l-istess players kif għamlu Marsa Xlok u kif għamlu anki l-Pjeta. U dak huwa it-tajjeb illi jkollok meta forsi tista' porti wkoll il-players illi jkollok biex. U anke intom Rendel kontu jekk mis-sena għaddiet. Kontu bdejtu ħażin, imma mbagħad kontu on a good run ukoll lejn l-aħħar tal-kampjonat. Fil-erba' snin li ma ħażebux dejjem kellna slow start. Il-ħaġa it-tajba dis-sena mis-snin ta' qabel kienet illi il-bażi tat-tim inżamm kollu mis-sena ta' qabel. Allura meta ġejna anke meta bdejna daqsxejn mhux b'mod tajjeb din is-sena għax aħna ħadna punt mill-ewwel 3 logħbiet. It-tim baqa' kalm għaddejna minna s-sena l-oħra u tru laqda u ħriġna minna tista' tgħid u konna wkoll aware ta' li kif ħanoħorġu minna jekk nifgħu moħħna hemm jaf naqbdu dik ir-run pożittiva li kellna qabel waqaf il-lig is-sena l-oħra minħabba l-Covid. Ġifieri. Jacques, Pembroke, nitkellmu naqa' fuq it-tim tagħkom issa. Nistgħu ngħidu li pattejtu bil-kbir għad-delużjoni tal-istaġun li għadda hekk kif mhux biss tirbaħtu sezzjoni A, iżda nixxilkom tagħmlu wkoll dan mingħajr telfa. Kemm kienet importanti li din is-sena titilqu tajjeb fejn mill-ewwel 7 logħbiet li labtu rnexxilkom tirbħu 6. Antonello, kienet importanti għax kif għatlek. Konna nafu li ħajkun staġun kompetittiv, konna nafu wkoll li ħajkun hemm kien hemm il-problema tal-Covid li
kien kampjonat antipatku għax kien ħafna stop and start. Ġifieri maħabba u kien hemm ukoll ħafna waqfin ukoll tan-nazzjonal u dak ma jgħinx, però aħna l-sigrit tagħna kienu tnejn. One, kanna f'moħħna li wieħed the ground running u għal daqstant aħna konna infatti bdejna aħna pre-season. Dis-sena bdejnieh f'Ġunju. Ġifieri konna għandna kważi 11 xahar training. Ġifieri bdejtu ma' temijiet li jibdew bdejna kmieni. Għax peress li l-istaġun ta' qabel kien intemm kmieni u ħesrem, kienu ilhom minn Marzu tista' tgħid il-players waqfin, kienet importanti ħafna li we get them moving kemm jista' jkun kmieni. U anka peress li kien ċerta players ġodda ridna li t-tim jamalgama u anka forsi biex jidraw ukoll il-viżjoni tal-lok li kellna f'moħħna wkoll. Dik waħda. U trej li kellna wkoll xi ħaġa li kienet importanti għalina kienet l-strength in depth li kellna. Ġifieri kellna skwadra kbira fejn kemm ma kienx ħafna ismijiet, però kien hemm skwadra tajba, ġifieri kien hemm anke meta kellna l-injuries, meta kellna COVID, kull min daħal u għamilna ħafna tibdil. Dejjem it-tim baqa' jagħti performances tajbin ħafna u riżultati tajbin ħafna. Li dawk kienu fatturi importanti. Però mbagħad jiena dejjem ngħid winning becomes a habit u anke so does losing. U l-momentum inti meta taqbad ċertu momentum kif jista' anke forsi jgħidlek Rendin, meta taqbad ġejja rebħa u mbagħad fimt riżultati pożittivi, hemmhekk it-tim jikber minn kull aspett, jiġifieri mill-aspett mentali minħabba u fl-aħħar mill-aħħar kif għadt inti jiġifieri għamilna 20 logħba unbeaten li hija xi ħaġa onur kbira għall-players u tibna fl-istorja tal-klabb għax aħna ironikament l-ewwel darba li konna erbaħna l-kampjonat tal-first konna bdejna ħażin kif ġalhom ħażebuċ li mill-ewwel niftakar mill-ewwel 5 logħbiet kull ma konna ħadna 3,000 u 2 drojiet. Ma mbagħad konna morna fuq ran tajjeb ħafna. Għabbat li kursita fuq ħaġa, inti qed li bdejtu il-taħriġ tagħkom minn Ġunju. Kemm sibtuha diffiċli li torganizzaw logħbiet ta' ħbiberija f'perjodu fejn forsi timijiet oħra kienu għadhom jibdew il-pre-season? Biex għalek il-verità ma konniex waħedna li bdejna kmieni. Ġifieri niftakar kien hemm jekk nisser żball il-Melita u anke l-Pjetà li kienu bdew kmieni, però aħna xorta waħda inti mhux se tibda meta ngħidu bdejna pre-season mhux bdejna b'dik l-intensità li normi, ġifieri iktar insejħula bħala pre-season in technical terms. Ġifieri kienet iktar li biex il-players wara dak il-waqfin kif għadna fit-tul jibdow they get the feel tal-ballon, jibdow jġibu l-fitness lura, ġifieri kienet iktar dak l-aspett, però il-pre-season per se kif nafuh mod tradizzjonali dak beda normali f'Lulju. Sawa wis, diġà qed nara diversi messaġġi, Rendil, ħafna minnhom voldieri xtaqu wkoll isellmulek fosthom għandna lil Denaja Grima, għandna lil Alaja Mikallef, l-aqwa kapitano. Fat kurjuż fuq daw it-tfajliet huwa li u naħseb li huwa wkoll parti mis-sigrit. Ħażabuġ huwa komunità bħala klabb ukoll apparti kollox. Daw prattikament dawn huma 4 tfajliet li ikunu għandhom bej l-11 u l-14 sena li jkunu fi training grounds tagħna jistennewna nitrenjaw ġifieri xita u xemx biex ngħid hekk, rieħ u mhux rieħ, kesħa u sħana. Daw dejjem fil-ground jistennewna biex nitrenjaw qabel il-players, ġifieri jom full blalen iġibu il-materjal ta' training u dawn ukoll huma parti. Daw l-affarijiet iżgħar huma parti li waslu wkoll għas-suċċess, ġifieri nsellmilhom minn hawnhekk ukoll Antonella. Biss niġu biex nitkellmu naqra wkoll fuq it-tim tiegħek, irnexxilkom tirkupraw mill-bidu ħażin li kellkom u l-Kuntlarju ta' Pembroke irbaħtu sezzjoni B nistgħu ngħidu hekk bl-aħħar 7 logħbiet li labtu. Biss kontu qed tistennew din il-promozzjoni meta tqis li magħkom kien hemm timijiet li investew ħafna matul dan l-istaġun bħal Marsa. Jew inkella Tarxil Rainbows li fajnejn ħafna kienu żewġ timijiet favoriti illi jiksbu l-promozzjoni minn sezzjoni B? Kif qed tgħid tajjeb inti, ġifieri kieku kellek tagħmel naf li dilettant tal-Formula 1, il-grilja di partenza ma konniex żgur ma
mal-ewwel tlieta, però konna nafu is-saħħa tat-tim tagħna, ġifieri kif kont qed lek ftit ilu meta being illi żammejna ħafna mill-plejers tas-sena ta' qabel, konna nafu wkoll u anke b'addizzjonijiet ta' plejers ġodda, konna nafu wkoll is-saħħa tagħna. Bdejna kif qed tgħid tajjeb inti, bdejna ġifieri bitlet konfronti diretti fl-opinjoni tiegħi. Anka l-fgura tista' tqisu wieħed mill-aħjar timijiet illi kellna fis-sezzjoni tagħna. Ġifieri waħda mill-idejat logħbiet illi aħna ma qbadni xart mertu kollu għal-fgura kien fit-tieni l-logħba tal-lig tagħna fejn konna tlifna bl-iskor ta' 3-0. Però id-draw li ħadna kontra ma' Ħaltarċin fejn konna lajna l-gow ta' 2-2 fl-aħħar minuta, flok issir nagħmelina bil-kuraġġ. Ġiet waqfa international break dak iż-żmien, rigrupjajna u bdejna nimxu logħba. Kif qal ftit tajjeb ilu kif qal anke Kowġak, ir-rep ħiġib ir-rep tibda ittella l-fiduċja u anka tru li bejniet il-likki wieħed bilanċjat u t-timijiet li forsi bdew aħjar minna. Bdew ifallu l-punti kif ħadna ġiex rebħit 3 rebħit, 4 rebħit infila niftakar tajjeb tibna lilna nfusna ġifieri it-tieni post. Kenna daqsxejn żewġ żelqiet niftakar tlifna mal-imġar, ġejna drom mal-imġar u tlifna mal-Rendi, però mbagħad badna ran ġifieri mill-12 logħba li kien għad baqa' erbaħna 11 logħba u ħadna draw waħda biss fl-aħħar minuti kontra Ħaltarċin. Ġifieri kif qed ngħidu, is-sigriet kien fl-opinjoni tiegħi tat-tim tagħna kien il-kontinwità mis-sena ta' qabel, il-kalma li ħallowna naħdmu fiha kemm minnaħa ta' kumitat u anka minnaħa tal-istaff tekniku, il-kalma li ħdimna biha, u anke l-għaqda u l-familja li bnejna bħala ħażebut. Flimkien mal-willu determinazzjoni li kellhom il-plejers tagħna, il-plejers ħabi biex ġurnata wara ġurnata nkomplu nimprovjaw u nippuxjaw lil xulxin. U dak kienu fl-opinjoni tiegħi l-ingredjenti ta' suċċess. Fil-fatt ukoll naraw iżjed messaġġi nħeġġukom biex tkomplu tinteraġixxu magħna. Nataja Mikallef, thank you Kapitano. Dick and Grima, the best captain you ever wish for. Daw jibgħu fans kbar ta' Ħażebbuġ. Ta' Ħażebbuġ, daw kont qed ngħidlek fuqhom ftit ilu. Għandna wkoll messaġġ mingħand Brady Buġeja fejn qed jgħidilna Grande Randall, well done, staġun ta' vera, jixraqlek u Childhood friend Brady min-naħa tagħna. Inselmulu minn hawnhekk ukoll. Proset ukoll il-Pembroke wara dak li ġara s-sena li għaddiet kien ħaqhom. Nemmen illi ż-żewġ timijiet se jkunu ta' spettaklu fil-kampjonat Premier League. Għandna wkoll messaġġ mingħand Nadja Xerri illi qed tgħidilna good job Papa from Miguel. Naħseb it-tifel tiegħi da. Eżattament. Bjorn Ketkuti, ħaqek waħda Rendil Vella, Roger Mifsud qiegħed isegwina wkoll. Għandna domanda mingħand Mark Xkembri illi qabel ma nkomplu nitfaħħilkom hawnhekk. Taħsbu it-timijiet ta' dan il-kampjonat huma żvantaġġjati meta mqabbla mat-timijiet tal-Premier minħabba l-limitu tal-barranin? Rendi nibda. Efem, jiddependi, minn il-fatt li għandek 3 barranin kulħadd, ġifieri meta nitkellmu fuq il-lig, ħadd huwa żvantaġġjat bejnietnax, kollha kemm aħna nistgħu nagħmlu nutilizzaw 3 barranin fil-ground. Però l-argument ta' dan is-segwaċ jagħmel sens meta tiġi għat-trofi. Meta niġu għat-trofi nħoss li m'hemmx level ground, ġifieri meta tim li uħar ħarġlek 7 barranin u inti qed tilab b'3 barranin, speċjalment ikunu barranin ta' livell, naħseb illi tinħass. Infatti ma tantx għadna naraw dawk is-sorpriżi li konna naraw fil-bidu ta' meta trofi kienet għadha titħallat. Niftakar meta kont għadni mal-Isla, konna minna sorpriża niftakar konna qlajna wkoll il-ħibs dik is-sena. Però l-istess barranin ma kinux ġew utilizzati 7, kienu jiġu utilizzati 5. Il-livell hemmhekk f'dak iż-żmien kien jinħass inqas. Għaliex 5 barranin probabbilment il-klabs tal-first kollha jkollhom, allura tista' jekk trid tagħmel użu minnhom. Ġifieri l-argument ta' Mark jagħmel sens, però iktar fil-kompetizzjoni ta' trofi fl-opinjoni tiegħi.
Insellem ukoll il-Mark li wkoll huwa l-assistent tal-produzzjoni mun ringrazzjah tal-għajnuna siwja li jagħmel meta jgħinu wkoll biex intellaw dawn it-tip ta' programmi. Mela l-aħħar domanda qabel ma mmorru għal waqfa ta' riklami. Fatt kurjus li kellna matul din is-sena kien il-rajna 300 tal-Cottonera, Sengli Athletic, Vittorio Stars u St. George's illi ġew relegati 3 li huma. Temnu li din kienet xi kombinazzjoni jew taħsbu li kien hemm xi tip ta' sinifikat warja. Rendil ħanibda bik ġala darba inti diġà labt mat-tim tal-Isla. U labt mat-tim ta' Bormla wkoll, jiġifieri being li Bormli, jiġifieri. Però diffiċli ngħid it-tifsira u nkun mhux fair għax ma nafx l-affarijiet kif huma ġewwa l-clubs rispettivi bħalissa, però Minn dak li fil-grounds. Kif dejjem tkellimt kemm ma' players li labu moħħhom għax kif taf inti il-players bejnietna aħna kollha ħbieb u anke ma' xi membri tal-kumitat li huma ħbieb tiegħi. Li taqgħet mu għad-diżunur, jiġifieri kollha kemm aħna xi darba oħra konna fit-sitwazzjoni li ġejna relegati, ngħid li jinġi ġrat li f'ħajti wkoll, mhijiex diżunur. L-importanti hija dejjem illi il-clubs jikkalmaw, jinġabru madwar mejda, jfasslu pjan fittu li jekk hemm bżonn u l-futbol huwa ċiklu. Ġifieri kienu b'din is-sitwazzjoni 3 clubs illi huma u ċert illi bil-willi għandhom kemm in-nies illi hemm fil-kumitat u kemm in-nies tal-Cottonera nemmen u nawgura li f'qasir żmien jerġgħu lura ma' Challenge League, First Division u għaliex li anke iktar il-fuq għax huma nies ta' passjoni kbira. Jacques. Incidentalment anke jien kont nilgħab ma' Senglia, kont għamilt staġun way back, jiġifieri bħala fil-First Division dak iż-żmien. Jiġifieri għandi ċertu affiljazzjoni wkoll ma' tim ta' Senglia, naf kemm hemm nies li huma akkaniti ħafna, ġifieri huwa dispjaċiri li tara kemm lilhom anke kif qal Rendil St. George's, ovvjament anke l-Birgu. Għandna sħabna hemm hemmhekk, Malta żgħira kulħadd fil-kurat kif nafu. Jiġifieri però hija koinċidenza u kif qalu wkoll tajjeb Rendil xi kultant you have to take 1 step back to go 3 steps forward. Jiġifieri f'dak il-każ xi kultant meta tara li forsi it-tim il-klabb mhux qed ilaħħaq ma' ċertu commitments jew forsi mhux qed ibadi biex ikompli dak il-kwalità u l-istandard, xi kultant aħjar taqa' forsi division, tirrigrupja, forsi terġa' tagħmel ċertu tibdil anke bħala within the club itself, jiġifieri kemm bħala setup biex imbagħad ovvjament tkun armat u tkun aħjar ħalli tkun tista' terġa' tiċċallenġja u jekk il-bambini darba oħra jkunu jistgħu jitilgħu u forsi jżommu posthom hemmhekk ukoll. U għax li jekk ikun possibbli anke jagħmlu passi ħor il-qudiem. Qabel ma mmorru għall-blok ta' reklami xtaqt nisma' nqara tiegħek Jacques ukoll fuq il-kustjoni tal-barranin li qajjem Markek jogħġbok. Le, fuq tal-barranin l-istess naqbel perfettament li hemm żvantaġġ meta tiġi għat trofi. Meta tiġi għat trofi, ovvja li jrid ikun hemm level playing field, jekk hija kompetizzjoni komuni, jinħossir li għandu jkun hemm jekk verament irridu li jkun hemm dal-ispettaklu li qed nagħtu ċans it-timiet diviżjoni inqas li jkunu jistgħu jkompetu, jrid ikun hemm level playing field. Għax ovvjament diġà għandek differenza suppost fil-kwalità tal-players, imma ġifieri minn dak l-aspett naqbel fil-li fit trofi għandu jkun hemm li jkun number of players jilagħbu. Però mbagħad in terms tal-league inħoss illi Challenge League sar, ħanajdlek Antonello, Challenge League sar vetrina għal players Maltin u jagħti opportunitajiet għal players Maltin illi sfortunatament bin-numru tal-barranin. Jiġifieri illi hemm fil-Premier hemm ħafna players Maltin illi għandhom talent kbir u li mhux qed isibu posthom regolari ma' daw il-clubs. U iċ-Challenge League qed jagħtihom dan dil-opportunità u dil-vetrina biex huma jkunu jistgħu jġibu l-playing time u jkomplu jimprovjaw u jkomplu jiżviluppaw bħala players. U nemmen illi di minn segwa il-Challenge League ra li kien hemm ċertu players illi ħafna mit-timijiet kellhom players ta' esperjenza fil-Premier, ħafna minnhom kellu kienu jinrabu regolari anke forsi fil-passat, illi ma kinux qegħdin jisibu post imbagħad ġew fiċ-Challenge League
u bdew isibu dal-ispazju li ma setgħux isibu fil-Premier League. Ġifieri jiena nħoss li kif inhi qiegħda I think it's fair enough u naqbel magħha l-format li kollok 3 players, 3 barranin biss fil-ground massimu ta' 3 ħalli nagħtu opportunitajiet anke għall-players ta' Maltin speċjalment. Mela, l-ewwel parti tal-programm tintemm hawnhekk grazzi lill-mistednin tagħna, immorru loqgħa qasira ta' riklami jibqgħu magħna il għaliex id-dibattitu se jkompli wara daw u għandna wkoll xi messaġġi li qed tibatulna komplu ibatu u għajdu tagħkom fuq it-temi li qegħdin niddiskutu matul il-programm tal-lejla. Dalwaqt magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Tiftakru għal-famjuża Amiga 500 u l-ħin li nkollna nqattaw fuqha lura lejn is-snin 80 u snin 90? Issa reġa' ċans li nġeddu l-memorji ta' meta konna tfal permezz tal-konsol A500 Mini li Game Breaker għandu disponibbli għal prezz ta' €125. F'din il-konsol se nsibu diversi lob bħal Kick-Off 2, Battle Chess, Pinball Dreams u oħrajn li jiffurmaw parti minn 25 logħba li żgur se jgħinuk iġġedded il-memorji ta' żminijiet ferm differenti mill-li qed ngħixu llum. Mela x'qed tistennew ħbib tiegħi? Ħaffu morru għand Game Breaker u ixtru l-A500 Mini Console, il-logħba li ser toħodna lura f'passat memorabbli ta' żminijiet li ma jintasew qatt. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merħba lura t-tieni parti tal-programm l-intervista, il-produzzjoni ta' diskussjoni illi l-Kamra Sportiva tella kull nhar ta' 5 filgħaxija fejn matula aħna nitkellmu fuq diversi temi sportivi kurrenti. Lejla qegħdin nitkellmu fuq il-kampjonat BOV Challenge flimkien mal-coach ta' Pembroke Atleta Jacques Sherry u mal-kaptan ta' Zebbuċ Rangers Rendil Vella. Nfakkarkom li jekk għandkom xi domandi jew tistaqsu lill-membri tagħna tal-panel jew xi kummenti, intom tistgħu tagħmlu dan fis-sezzjoni illi għandna dedikata apposta ma' din ix-xandira biss qabel ma nkomplu aġġornamenti illi għandna mid-diversi avvenimenti sportivi li hemm bħalissa għaddejjin. Aġġornament mill-Premier League Darts, Michael Smith jirbaħ 6-2 kontra Gary Anderson, 42 minuta lob, Manchester United Shane, Chelsea Shane, lob importanti ħafna li hemm bħalissa għaddejja mill-Premier League ukoll. Mbagħad għandna mill-UEFA Europa League 25 minuta lob, West Ham United 1, Eintracht Frankfurt 1, Red Bull Leipzig xejn, Rangers xej, semifinali l-ewwel leg u mill-UEFA Europa Conference League l-istess fażi, semifinali l-ewwel leg. Intella wkoll il-grafika hemmhekk Feyenoord 2, Olympic Marsilja xej, Leicester City xejn, Roma 1. Aħna ovvjament ser nżommukom aġġornati fuq diversi avvenimenti li hemm għaddejjin permezz ta' grafiċi li se taraw tilajn matul id-diskussjoni. Iżjed kummenti nsellem ukoll lil-Anthony Abela, Jesse De Giorgio u Emanuel Cardona li qegħdin isegwu il-programm tal-lejla. Dorin Sherry, Proset Jack, you raised Pembroke twice to Premier, and if not thrice as last year, the season had to stop because of COVID when Pembroke and Marsa should have had their promotion. Oliver Kassar, nemmen li għandhom jitnaqsu n-numru ta' temijiet fil-Premier
u Challenge Leagues biex jola il-level. David Vella, grande capitano, grande cuore u Luka Muscat, proset rendi l-żebbuġin konna warajkom u se nibqaw warajkom jidher li l-fans ta' żebbuġ qegħdin issegwu wkoll dan il-programm ma nafx il-fans ta' Pembroke u mhux qegħdin magħna wkoll ħalli wkoll kif għandna nista naħa ikollna nista oħra. Biss qed nara naqgħda l-kumment Oliver Kassara hawnhekk fuq it-tnaqqis ta' numru ta' timijiet fil-Premier u fil-Challenge. Taqblux miegħu u kemm taħsbu li għandhom jaqgħu t-timijiet? Ħanibda bik darba Rendil. Efem, ħanejdlek. Ejja palissa nista support l-żabbuġin u neħajju. Ismani, ħanejdlek, din ta' li tnaqsu t-timijiet jew jien naħseb illi ħafna jgħiduha nemmen biex ikunu m'hemmx għad studju ettax fuq. Ħanejdlek, kemm ilu li żdiedu t-timijiet fil-Premier, sirna naraw. Net kulħadd sar jipprova jagħmel iżjed minn żminijiet passati fl-opinjoni tiegħi biex jipprova jsalva. Jien niftakarni żgħir insegwi l-Premier. It-timijiet prattikament li kienu jitilgħu is-sena ta' wara kienu dejjem jiġu relegati mill-ewwel. Ftit naf każijiet li bħalissa mhux jiġu nifmoħħ. Niftakar darbunhom għamlu għal tarġien u damlu karriera mbagħad fil-Premier u daw l-imsida, però ma tantx niequ qormi ma niftakarx b'ħafna timijiet illi kienu jitilgħu u jżommu, ħafna drabi kienu jitilgħu u jibqgħu jerġgħu niżlin. Naħseb illi dan il-mod illum u anke il-mod illi fil-Premier illum il-ġurnata nfetħu għal ammont ta' barranin. Naħseb illi llum kulħadd sar jagħmel il-homework tiegħu, naħseb illi it-timijiet qed ikunu preparati, qed iġibu ħafna timijiet li jkunu għadhom tilajn qed iġibu barranin ta' kwalità u dan qed iwassal biex timijiet li huma iktar stabbiliti qegħdin ikunu wkoll mhux dejjem mat-timijiet tan-naħa ta' fuq. Niftakar dis-sena nistgħu ngħidu waqgħu tim kbir bħalma waqa' Sliema u l-Belt ma kinux mal-ewwel sitta pereżempju. Jiġifieri hija vera li jekk inti ħadd naqqas it-timijiet bħal f'kollox ħajkollok jekk ħatamlu għal 10 kif kien qabel ħajkollok ħafna timijiet, jiġifieri ħajkollok it-timijiet il-kbar. Però naħseb illi kemm ilhom illi żdiedu t-timijiet, naħseb illi qed ikollna kampjonati mis-silta sal-aħħar kull sena fejn mhux darba jew tnejn it-timijiet li jkunu man-naħa t'isfel ibatu it-timijiet li jkunu man-naħa ta' fuq ibatu biex jerbħu lit-timijiet tan-naħa t'isfel. Case in point qed tiġini f'moħħi għax forsi nsegwi ħafna iżjed mit-timijiet tal-Premier lil ħibs għax imur nara hija jilgħab. Jinftakar il-Santa Luċija ġifieri din is-sena iżommu darbtejn lil ħibs. Ġifieri dawn qed ikunu sitwazzjonijiet li qegħdin narawhom ta' kull sena fil-kampjonat. Ġifieri meta jgħidu għax żdiedu t-timijiet jaf illi dak li jkun għandu raġun, però naħseb illi wara kollox irid isir studju iżjed fil-fond biex qisha din it-teorija fl-aħħar mill-aħħar tiġi sapportjata. Kif naraħħa jiena. Fil-fatt ukoll kif rajtu fuq il-grafika bis-saħħa Oliver introduċejna t-tema tal-format ta' dan il-kampjonat. Jacques, ħan nisma' naqa' it-tweġiba tiegħek fuq Oliver qabel ma mbagħad nistaqsikom id-domanda illi kellna preparata appuntu fuq il-format. Hekk jogħġbok. Le, bil-numru ta' barranin, id-distak bejn timijiet il-kbar u timijiet dak li ngħidulhom il-kbar u dak li suppost huma żgħar naqas ħafna. U da jidher ċar jekk tara klassifika tal-Kampjonat Premier. Jiġifieri meta tara timijiet bħal Sliema u bħal Ħalbalsan u bħal Valletta li qegħdin fir-relegation pool hija ċara ħafna, hija prova ċara kemm dan id-distak naqas u kemm il-format kif inhu jgħid, jiġifieri qed ngħid bħala numru ta' timijiet diġà jgħid tajjeb u nemmen li potenzjalment is-sena d-dieħla jiġifieri ħajkun hemm iktar timijiet żewġ timijiet iktar li jagħti lok li jiva xorta waħda jibqa' kampjonat kompetittiv. Il-argument favur inqas timijiet huwa wieħed illi għax jgħidu għax inkella ma jkunx hemm biżżejjed lobiet ta' ċertu livellu ta' ċertu kwalità u ħajkun hemm distak qawwi bejn timijiet. Però qegħdin naraw li dan mhux minnu
Għax din naraw li qed ikun hemm lobit kif qal tajjeb Rendil fejn anke timijiet pereżempju Hibs semma Hibs kontra Sant'Luċija, kemm suppost on paper il-Hibs ikunu t-tim li r-rebbieħ, però xorta waħda Sant'Luċija kif semma darbtej ħadu l-punti li tim tal-Hibs. Ġifieri da kollu nemmen illi jagħti biseq prova illi naħseb bit-12 u 14 timijiet il-lig huwa għandu jkun tajjeb. Però nerġa' ngħidlek issa naraw ovvjament is-sena d-dieħla kif ħajkun. Però ta' min isemmu wkoll is-sena ta' qabel terġa' kien sena għaddiet kien biktar timijiet, ma ninsewx. Is-sena għaddiet kien biktar timijiet. Previa kien 16. 16, eżattament. Ġifieri kien hemm u xorta kien hemm ħafna ġurnalisti, ma nafx jekk kontx wieħed minnhom ukoll Antonello li kontu dajdu kienet wieħed mill-iktar ligs eċitanti fil-kampjonat ukoll. Li kien kampjonat bilanċjat naqbel bil-differenzi kollha li kien hemm. Biss jiena se titlobni l-opinjoni tiegħi Jacques, naħseb illi ejja nitkellmu sewa l-Premier u sewa l-kampjonat ta' sewa challenge ukoll li jkollok 16 bħalma kellna l-istaġun ta' qabel. Naħseb li huwa ħafna. Le eċċessiv, naqbel. Naqbel 16 naqbel. 14-12 naħseb id-dirajt ta' 12 huwa n-numru ideali għall-Premier. Issa rigward il-Challenge League, storja oħra minn 22 li kontu din is-sena issa jidher li ħataqa għal 18 xorta qed nara ħafna jiena 18. Issa ma nafx jekk tafx Antonello. Ma nafx jekk tafx, però s-sena d-dieħla il-Challenge League ħajkun diffiċli ħafna, ġifieri 600 iridu jaqgħu, ġifieri sot ġok, ġifieri inti għandek 1/3 of the league ħajaq. Ġifieri ħajġi relegat. Ekku. Jerġgħu jiġu restore 14 tim kif kienu qabel il-pandemija. Eżattament. Da kollu huwa riżultat tal-minħabba l-pandemija, ġifieri dal-tibdil li qed ikun hemm kemm fil-Premier u anke fiċ-Challenge League, ġifieri huwa minħabba it-tibdil li kien sar l-aġġustament li kien sar fil-kampjonati. U meta taraw iż-żewġ sezzjonijiet li kellna din is-sena, taħsbu li fl-aħħar mill-aħħar kienu bilanċjati? Kif naraħħa jiena, ġifieri il-paragoni odjużi ġifieri ma tistax tqabbilhom, jiena li l-maġġor parti tal-karriera tiegħi tista' tgħid labta fil-First Division, fil-Challenge League issa sar. Però dejjem fil-kull sena li labt jiena, l-lobbiet kienu dejjem, ġifieri t-timijiet kienu dejjem bilanċjati. Dis-sena ġara illi nfirdu għax ovvjament b'22 tim kien diffiċli tagħmel lik wieħed. U xorta nibqa' nemmen illi kieku kellek timmixja t-timijiet, jiġifieri t-timijiet li sfortunatament waqgħu u dawk illi telgħu u taqlibhom, jaf kien ħajkollok l-istess riżultat. U jaf le, għaliex? Għaliex it-timijiet huma bilanċjati fl-opinjoni tiegħi ħafna. L-ewwel erba' ta' Section A u l-ewwel erba' ta' Section B fl-opinjoni tiegħi id-differenza hija minima ħafna u d-differenza naħseb illi hemm bejn dak-timijiet ġiet tidher tru il-momentum illi gejnjajna sija aħna bir-rep li beda ġej u sija Pembroke. Jiġifieri ma naqbilx illi kien hemm diskrepanza fil-sections. Ovvjament dan kollu li qed ngħid der ċar ukoll anke fil-finali ta' bejnietna kontra Pembroke għaliex huwa veru li Pembroke jiġifieri ma kienu jisirqu xejn li kieku fl-ewwel ħaf daħlu fl-opinjoni tiegħi 2-0 3-0 minn fuq jiġifieri, però fit-tieni ħaf bdejna ħerġin aħna u isna kellna iktar kontroll tat-tieni ħaf aħna. Jiġifieri id-differenza fl-opinjoni tiegħi bejn iż-żewġ sections mhijiex ma hija xejn. Dik hija opinjoni tiegħi però. Jacques. Le, bħala differenza bejn soul sections, kif għarrendi li jekk tara as a snapshot, il-finali, il-finali kienet logħba bilanċjata, ġifieri m'għandniex dubju, issa jekk ħanimxu fuq dik bħala miżura, illi kien wieħed bilanċjat u ma m'hemmx differenzi bejn section u l-oħra. Issa min ħajjajt is-section tagħna kien ħafna itqalem min ħajjajt forsi section ta' Żebbuġ kien iktar bilanċjat. Fimni dawkum però mhux se nidħlu f'dak il-mertu li hu żgur nerġa' ngħid il-fatt li kemm aħna u kemm il-Żebbuġ kellna lobbiet kellna challenge tajba matul l-istaġun kollu jiena niftakar darba minnhom qed insuq għall-logħba u qed katlu l-assistent tiegħi
għatlu dis-sena, għatlu ma kenniex an easy game, zak li lobit dara, għal-kem konna daqsek konsistenti, xorta ma kenniex lobit faċli li tajt mur hemmhekk u tajt dan, għax kull logħba kienet kumbattuta. U naħseb dak turi li kien lik verament bilanċjat. U tinsiex ukoll li anka kif ġi infassal il-lig kif ġew imqasmin, kien hemm il-biċċa xogħol ta' seeding. Allura di kienet fejn kellek inti il-clubs illi kienu mill-Premier ġew maqsumin sections, dawk illi kellhom jitraw bħalna u Marsa, ovvjament l-istess ġew maqsumin f'section oħra. Allura naħseb dika għenet ukoll biex forsi kien hemm ċertu equilibrium. Oliver Kassar ikompli jgħidilna hawnhekk il-punt mhux li naqsu d-distak bejn il-clubs imma li nollu l-livell tal-futbol Malti biex innaqsu eventwalment id-distak bejn il-clubs lokali u dawk barranin. Għandna wkoll messaġġ minn Gilmore Bsajla li qed jgħidilna proset tal-programm, proset Rendil u l-tim tar-raħal għall-kampjonat miksub Forza Zebbuċ Rangers. Mela, issa nitkellmu naqra fuq iż-żewġ timijiet l-oħra illi ġew promossi illi huma Marsa Xlok u il-Pjetà. U ħalli nibdew naqra billi niddiskutu ġak fuq it-tim ta' Marsa Xlok li tela mis-sezzjoni tagħkom. It-Taljan għandhom espressjoni illi tgħid li bejn iż-żewġ litiganti it-tielet wieħed jigwadanja. Skużawni. Jiena nħoss illi din espressjoni toqgħod eżatt tal-Marsa Xlok illi irnexxielhom fil-fema tiegħi jiksbu dak illi Zejtun Corinthians u Naxxar Lions għamlu staġun sħiħ jikkustinjaw dwaru, jiġifieri post fil-kampjonat BOV Premier. X'taħseb li kien il-fattur deċiżiv illi wassal għal din il-promozzjoni xlukkajra fl-ola divizzjoni wara nuqqas ta' xar snin? Ejja nibdew minn dal-punt. Tim ta' Marsa Xlok kien tim b'saħħtu. Ġifieri tara l-plejers illi għandhom miegħu kemm barranin u anke plejers lokali huma plejers ta' livell għoli. Ġifieri il-fatt illi bdew bil-mod ma tfissirx ma tnaqqas mis-saħħa u mill-kwalità tal-tim. Anzi, ovvjament rrid il-żmien biex jingrana, rrid il-ħin biex jingrana, rrid il-lob biex jingrana u hekk ġara. Ara, il-pace setters fil-grupp tagħna kienu Naxxar fejn daw jekk nisejs balla għamlu l-ewwel 8 lobiet letteralment rebħu kull logħba. Ġifieri u daw bħal fil-maratona jkoll kontra l-logħba maż-Żejtun fejn letteralment xejnuhom kien konfront dirett u bqajt impressjonat bis-saħħa tat-tim Naxxar ukoll. Naxxar kienu l-pace setters u aħna servow ta' xpruna nina kienu għadin jippuxxawna huma biex dejjem bħal-maratona jkollok dak il-li u dejjem qed issegwi lilu zammowna fuq ix-xwieb, sammowna dejjem irridu niġġieldu għal punti biex inkomplu nlaħqu l-pass magħhom. Imbagħad, ironikament, kienu ħadu l-ewwel telfa kontra Marsa Xlok, tim ta' Naxxar. Jiġifieri u minn hemm ġiet l-ewwel telfa ma' Marsa Xlok. Il-logħba ta' wara ġiet it-tieni telfa magħna. Ġifri hemmhekk aħna mbagħad ħadna l-quċċata tal-klassifika, ġifri konna spiċċajna s-sena bħala leaders tal-klassifika minn hemmhekk aħna konna bqajna għaddejjin. Però mbagħad in-Naxxar mbagħad bdew inaqsu r-ritmu kienu ma kinux daqshekk konsistenti daqskemm kienu fil-bidu tal-istaġun li kien pass kruċjali, kien pass straordinarju dak li kienu qegħdin jżommu rebħa kull logħba. Illi mbagħad tibdew waqgħu ħafna punti. Marsa Xlok on the other hand kull logħba anka forsi bċertu tisħiħ li għamlu f'Jannar, għamlu ċertu akkwisti importanti kif kienu Caceres per eżempju, kienu kapaċi, kienu bravi li identifikaw forsi ċertu weaknesses li kellhom, tipo forsi dak l-attakkant li kellhom bżonn, u minn hemmhekk qabdu ritmu tajjeb. Zejtun, on the other hand, kienu viċin ħafna ġibrek mis-sers balla għal-punt ma telawx ġibri kienu għallaki wkoll. Ukoll kellhom tim tajjeb, ukoll kellhom tim saħtu, ukoll kellhom plejers ta' ċertu kwalità u ta' ċertu esperjenza anke mill-kampjonat Premier, però kif għadna fl-aħħar mill-aħħar il-margins huma żgħar ħafna punt throughout over 20 matches kif nafu huma vera minimal margin, però that's football u dawn l-affarijiet jiġru. Intilfu finals fuq penalty, jiġifieri punt jistgħu jagħmlu dan, differenza wkoll. Vera Rendil.
Ekku. Isni qed nifhem xi ħaġa between the lines. Le, sma nawgura, xaqqas nawgura l-Rendel u l-tim ta' ħazeb bux li fl-ħar mill-ħar ovvijament. Rebħu l-kampjonat. Tant teorija ġifieri ġak min labna meta ġifieri l-logħba kienet waħda mill-logħba anke fuq bħala intensità, ġifieri kienet mill-logħba fuq intensità kbira u anke kemm aħna kemm intom tattikament il-logħba tiegħi kien droġus li blotterija se titmarret naħa u se titmarret oħra. Ġifieri anke bħala penalti, ġifieri kull ma ġi fallut penalti kien wieħed biss, ġifieri daqshekk huma żgħar il-marġini li qed jgħid ċak. Min-naħa l-oħra, Rendil, iż-żgħażagħ tal-Pjetà reġgħu għamluha u kisbu t-tieni post fis-sezzjoni tagħkom li Tom Ritorn fil-kampjonat BOV Premier wara nuqqas 4 staġuni. Minn dak li rajt int meta labtu kontrihom, liema taħseb li kien l-element deċiżiv li wassal lit-tim ta' Polgad biex jieħu l-promozzjoni? Ifhimni, il-Pjetà huma klabb li fil-opinjoni tiegħi huma wkoll mudell għal-klabb meta jamalgamaw it-tim tal-kbar man-nursery. Fl-opinjoni tiegħi għandhom waħda mill-aqwa nurseries f'pajjiżna u l-mod ta' kif jirnexxielhom jagħmlu x-shift il-plejers tagħhom mill-youth sector għat-tim tal-kbar hija ta' mudell għall-klabbs kollha. Iżda fl-opinjoni tiegħi hija l-kontinwità illi kellhom daw il-plejers. Huma plejers illi ilhom ħafna żmien jilagħbu flimkien, jiġifieri rebħu tilfu flimkien, jiġifieri ilhom ħafna tellin flimkien. Biss però dit-sena kull coach Polgad illi fl-opinjoni tiegħi għamel biċċa xogħol tajba ħafna. Ma daw iż-żgħażagħ irnexxielu idaħħal kemm barranin tajbin u anki elementi Maltin ta' esperjenza u tilizzhom tajjeb ħafna. Fost daw insemmi l-Daniel Zerafa li Galja, ġifieri fost oħrajn anke bħala barranin irnexxielhom jazzekkaw il-barranin tajjeb ħafna. Kemm din id-daqsxejn ekstra esperjenza li rnexxilhom idaħlu fit-tim. Kemm il-kwalità ta' żgħażagħ tagħhom. Kif ukoll l-entużjażmu li kellhom fl-opinjoni tiegħi waslu biex jirnexxielhom jieħdu t-tieni post fil-klassifika u awtomatikament ġew promossi. Mela, għandna issa domanda oħra minn Mark Xkembri fejn qed isaqsina x'jidrilkom il-livell ta' barranin illi kellna matul il-kampjonat ta' din is-sena. Tista' tirrispondi inti, Rendil? Efhem, jiena kif qed fl-opinjoni tiegħi sena wara sena tinkompli nara illi anke l-kwalità ta' plejers barranin illi qegħdin jilagħbu fil-lig, fl-opinjoni tiegħi hija dejjem ikompli jitlaq. Kowġak semma fis-sezzjoni tagħhom waqgħu barranin illi kienu qegħdin jilagħbu fil-Premier ukoll, fuq dawn insemmi l-Augusto Caceres illi wkoll laf miegħu mat-tim ta' Senglea li huwa plejer validissimu, plejer ħafna wkoll. Ma sax kellhom ukoll lil Juan Cruz Gil li għalkemm m'għadux żgħir għamel karriera sabiħa ħafna mal-Belt. U l-istess fil-kampjonat tagħna, ġifieri jekk ħansemmu pereżempju tiġuni f'moħħi ħaltarġien. Kellhom barranin li fil-Premier kienu barranin sa ftit staġuni jiru validissimi ħafna bħal Wellington, Ricardinho u l-Pjetà kellhom il-plejers li fil-First Division ilhom snin jilagħbu ġifieri barranin tajbin bħal Pedro. Ġifieri fl-opinjoni tiegħi il-barranin, dawk it-tliet barranin, 4 barranin li qed jiġu li qed jinvestu fihom il-klabs tal-First, naħseb illi iva qegħdin jgħinu biex jollu il-livell u ovvjament din timxi bħal domino effect. Meta jkollok barranin tajbin illi titrenja magħhom kif anki aħna ħażebuġ kellna din is-sena fejn għandna barrani għandu 38 sena ġifieri huwa ta' eżempju għal kulħadd li huwa l-ixjieħ plejer tat-tim tagħna huwa il-plejer illi jiġbidna miegħu bl-eżempju, jkun l-ewwel wieħed ta' training, joħroġ l-aħħar wieħed, ġifieri. Naħseb illi l-klabb being illi qegħdin jinvestu fuq 3 barranin, 4 barranin, naħseb illi qed jagħmlu l-homework tagħhom
tajjeb ħafna u l-livell ta' barra dejjem fl-opinjoni tiegħi fil-First Division Challenge League dejjem qed ikompli tiela. Jacques, kummenti tiegħek jogħġbok? Dejjem għadt li aħna għandek ġib barrani u tilab barrani, mhux għax barrani, imma għax ikun qed iżid il-livell tal-iskwadra tiegħek. U nemmen illi barrani għandek ġibu biss jekk tħoss illi jagħmel differenza. Ġifieri nħoss kif qal Rendil illi l-players illi gost nara li players illi hemm fil-Challenge League huma players illi iva qegħdin jagħmlu ħafna minnhom mhux kollha, ma ħafna minnhom vera għamlu differenza. Ġifieri jagħmlu dik il-qabża fil-kwalità fit-timiet tagħhom. Ġifieri Rendil semma ħafna minnhom, ġifieri pereżempju Pedro Santos li ovvjament speċjalista ġu mal-Pjeta kien plejer li kon ġib tim ta' 20 snin ilu, milli kien vera kien wieħed mill-aħjar players kien fil-tim tas-sena dak iż-żmien fil-Premier. Ġifieri l-istess ħaġa semma l-Lesta il-plejer l-up livelli għoljin ħafna fis-Serbja il-plejer ta' Zebbuġ, ġifieri niftakar kont kważi interessat biex nidum meta kont ma' Balzan, some years back, ġifieri huma players ta' ċertu livell. L-istess ħaġa aħna kellna l-Weverton Gomez illi kien jilgħab mal-Mosta fejn kellu staġun tajjeb ħafna mal-Mosta mbagħad is-sena kien għalkemm ma kellu staġun daqshekk pożittiv, però kien regolari ma' tim ta' bħal-Balzan. Ġifieri daw kollha players illi żgur illi biex il-livell tal-Challenge League ola. U naħseb illi din hija importanti ħafna jgħinu wkoll il-players Maltin biex ikomplu tejbu l-livell tagħhom ukoll u kif qal anke Rendil li jagħtu eżempju nispera li ħafna minnhom ikunu juru dil-mentalità professjonali illi daħlu dil-attitudni dal-ħsieb u dal-mod kif tgħix il-futbol professjonali lill-players Maltin tagħna. Nashar Lions, Zejtun Corinthians, Tarxir Rainbows u Marsa. Min bejn dawn l-erba' timijiet tħossu illi ddiżappunta li żjed matul din is-sena. Jacques, tista' tibda inti d-darba. Kont ħanġadin u Rendil di. Ifhimni. Antonello, mis-sanajt minn disappunt naħseb l-erba' timijiet taqgħu jitilgħu, l-erba' timijiet ma laħqux jiena nemmen li jekk inti kollok objettiv li titla' ma tkun xilħatu, tkun iddiżappuntat. L-erba' timijiet kienu tajbin, inħoss on paper forsi bħala kwalità ta' players bħala smijiet issa per se naxxar forsi ma kellhomx daqshekk dik l-aspettattiva daqskemm forsi kellhom it-tliet tal-oħra li semmejt, però fl-aħħar mill-aħħar kif diġà għadna ma stawx tilgħu it-timijiet kollha, ġifieri li kieku telgħu huma ma tlajniex Zebbuġ u Pembroke qegħdin ngħidu li Pembroke u Zebbuġ disappuntaw, ġifieri dik hija l-verità. Però kien hemm limit ta' kemm setgħu it-timijiet setgħu jitilgħu u f'dal każ ġifieri telgħu dawk it-timijiet li telgħu. Rendil? Lefem, diffiċli tgħid minnhom nkun pastas naħseb ngħid minnhom id-diżappunta l-iktar. Ħanejdlek, konna at a point ħanitkellem fuq is-sezzjoni tagħna. Konna erba' timijiet biex ngħid hekk qegħdin. Le, ġifieri ma stajniex infallu għax kif jekk tfalli mill-ewwel post tasal taqarraba post, ġifieri da kif qal tajjeb Kojak, dan ġiex timijiet. Żmien fil-fatt kontu anke 6-7, pereżempju meta minna l-programm li kien hemm ir-rappreżentanti tal-Fgura u tas-Swieqi. U kont ġej għalija di tal-Fgura, niftakar fil-bidu ta' t-tieni round aħna konna din nilagħbu mal-Fgura fejn konna minn taħtu xejn. Allura il-klassifika in real life dak il-ħin il-Fgura kienu punt taħtna. Ġara li dawwarna l-logħba literalment fl-injury time, żewġ goals fl-injury time u l-Fgura minn punt taħtna spiċċaw 7 punti taħtna, ġifieri dawn huma l-logħbiet li jrebħuk u jtelfuk forsi wkoll promozzjoni. Li qed ngħid jiena huwa illi konna erba' timijiet ġo xulxin fil-biċċa l-kbira fis-sezzjoni tagħna, aħna ħaltarxien il-Marsa u l-Pjetà. Illi at a point niftakar nitkellem mal-ħbib tiegħi li labu ma' żewġ timijiet u anke forsi b'naqa' mkejja. Niftakarni ngħidilhom illi ġiex timijiet minna ħajtilgħu tnejn mhux ħajtilgħu u dawk it-tnejn li mhux ħajtilgħu huwa diżappunt. L-istess li ma titlax mhuwiex diżunur, ġieli konna ġo fights illi ma nerpuhomx, jiġifieri ma nitilgħux. Imma ma nistgħux ninnega li jekk ma titlax kieku qegħdin fis-sitwazzjoni li huma dawn l-erba' timijiet inħoss li kien ikun diżappunt. Però l-erba' timijiet li huma kollha għandhom
l-istorja tagħhom għalfejn ma telgħux. Naħseb li taw a very good fight fl-opinjoni tiegħi, però kif nafu. Nej setgħu jitilgħu minn kull sezzjoni, sfortunatament ma stajniex nitilgħu 8 li aħna 4-4 ġifieri. Insellem ukoll l-Stefan Barbara li qiegħed isegwina ukoll Stefan illi wkoll jidnaf li kellu xi suċċessi mat-tim ta' taħt 17-il sena ta' naxxar għal daqstant ukoll nifirħulu ta' suċċessi miksuba. L-aħħar domanda ser tipproġettana lejn il-futur tal-klabs rispettivi tagħkom fejn issa lan huwa illi żommu postkom fil-kampjonat BOV Premier. X'taħsbu li għandkom bżonn biex tilħqu dan lan bħal dan iż-żmien 12 xahar ieħor? Ifhimni, Antonello, il-qabża bejn il-Challenge League u l-Premier hija kbira, ġifieri mhux qed nitkellem issa mill-kwalità teknika li tintlaf fil-ground, però qed nitkellem ukoll fuq setup li huwa ħafna iżjed professjonali u li jgħinna s-suċċess biex inti tevita li tiġi relegat u żomm postok. Ovvjament, ħażabuġ nitkellem fuq il-klabb li nilab miegħu jiena kienu f'din is-sitwazzjoni li telgħu 8 snin ilu. U nemmen illi forsi xi żbalji li setgħu saru dak iż-żmien kif nitmagħhom jgħidu naħseb illi llum huma iktar preparati illi ma jagħmluhomx. Nemmen illi kemm il-kumitat flimkien ma' l-istaff tekniku at this point diġà bdew bil-ħidma tagħhom għall-istaġun li ġej biex jagħmlu skwadra kemm jista' jkun kompetittiva. Però tajjeb illi u din xi ħaġa li naħseb ħanitkellem issa mhux bħala opinjoni ta' klabb ma bħala opinjoni personali. Naħseb illi ħafna drabi il-klabs insibu ħafna klabs illi jitilgħu u jispiċċaw jagħmlu bidla sħiħa fit-tim tagħhom. L-opinjoni tiegħi jiena u ħafna drabi il-livell bejn il-Maltin tal-Premier u l-Maltin tal-First mhux ħanejt li m'hemmx, però ta' dawk l-20, 25, 30 plejer li qegħdin fuq il-pool ta' biex ngħidlek fin-national team pool, id-differenza mhijiex kbira daqshekk. U jekk irnexxielek iddawwar magħhom xi plejers ta' esperjenza iva li ġejjin mill-Premier. Kif ukoll Maltin tajbin u barranin tajbin u ma tagħmilx daqshekk taqlib, naħseb jaf ikollok ir-riċetta suċċess billi wkoll ma tispiċċax toħroġ flejjes straordinarji li tispiċċa bihom imbagħad iweġġa l-klabb għas-snin ta' wara. Dik hija kif naraħħa jiena mill-lat ovvjament kif qedlek. Hija opinjoni tiegħi u mhijiex opinjoni tal-klabb kif naħseb illi għandha tkun it-triq il-qudiem. Jacques Pembroke. Le, ara, aħna irċif mill-ewwel kien Antonello, illi l-ewwel ħaġa, l-ewwel qabel kollox, aħna ridna li jkollna struttura. Ġifieri ridna minn dis-sena, ġifieri aħna ridna li jista' jkun nippruvaw nofru struttura professjonali kemm jista' jkun. Ġifieri u għal daqstant anke matul dis-sena bħala technical staff nibdew bħala technical staff. Aħna kien hemm apparti ovvjament jien kont il-coach kelli assistant coach li kien full timer, Emilio Cornago, kelli wkoll assistant coach ieħor analista, Franz Kassar. Apparti minn hekk kellna fizjoterapista li kien kważi full time, jiġifieri l-istess ħaġa, Andrea daw kollha nsemmihom minn hawnhekk għax kienu ingredienti importanti ħafna mis-suċċess. Kellna goalkeepers coach ukoll, jiġifieri da kollu juri li kien hemm setup, manager, kit manager, ġifieri daw kollha juri li kien hemm setup kemm jista' jkun professjonali. Ġifieri minn dak l-aspett bħala struttura qiegħda hemmhekk għall-Premier, jiġifieri meta kont ma timijiet fil-Premier ma kellna xejn iktar bħala struttura milli għandna issa. U anke l-mod kif ħdimna naħseb li ħdimna b'mod tajjeb professjonali kemm jista' jkun. Issa mill-aspett ta' players u l-iskwed bħala saħħa ma naqbel perfettament ma dak li qal Rendi li ma tistax tagħmel ġennati u inti ma tistax tajt ikollok short term vision li tipprova tajt ħanibda nġib players minn hawn minn hemm u tibda tonfoq bla doċ, ġifieri bla ma tagħti każ għal budget u kemm dak fl-aħħar mill-aħħar li jiflaħ il-klabb. Ġifieri importanti ħafna li jekk ħajsir xi investiment. Ovvjament il-bażi dejjem għandha tkun
it-tim illi tella dak il-promozzjoni. U minn hemmhekk, ovvjament tagħmel l-irtokki tiżid in-numru ta' barranin ta' bil-fors. Però mhux per dejjem keeping within the budget u dak li jiflaħ fil-verità l-klabb. U dan huwa issa x-xogħol li jrid isir fil-ġimgħat li ġejjin, ovvjament wieħed irid jiltaqa' mad-diriġenza tal-klabb, jara x'inhu mal-pjanijiet, jara x'inhu mal-budgets, jara u minn hemmhekk jrid isir homework so. Għax ġarajt, waħda mis-saħħa li kellna dis-sena kien li pjanajna minn quddiem u kellna pjan tajjeb. Ġifieri, u l-istess ħaġa irid ikun hemm biex it-tim jista' ovvjament ikollu s-sodisfazzjon tiegħu fil-Premier ukoll. Nemmen li anki minn dak li qegħdin tgħidu intom il-kontinwità hija sa ċertu punt importanti rajnija speċjalment minn naħa tagħkom rendi l-tim li ilkom tilgħu flimkien għal dawn l-aħħar 3-4 snin u li issa appuntu ħadtu l-frott tax-xogħol kollu li għamiltu permezz tal-promozzjoni illi ksibtu sewwa. Ekku, ġifieri kontinwità bdejna l-ewwel mistoqsija li saqsejna ġifieri bdejta biha. L-opinjoni tiegħi l-iktar ħaġa importanti li kellna din is-sena mis-snin ta' qabel kienet il-kontinwità. U nemmel l-tat l-kontinwità tat il-frott fil-din is-sena għandha tkun il-bażi minn fejn il-klabb jitlaq għall-istaġun li ġej. Grazzi lil Jacques u lil Rendil tal-li l-lejla oġobhom jinaqdu magħna. Grazzi wkoll tmur lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom u Game Breaker. L-intervista l-ġimgħa d-dieħla ser taqleb ftit is-suġġett u wara diversi programmi li għamilna nitkellmu fuq futbol kif qegħdin taraw fuq il-grafika din id-darba ser nkunu qegħdin nitkellmu fuq il-Formula 1 ftit ġranet biss qabel ma jkollna l-ewwel tiġrija li ser ikollna minn dan l-isport appuntu ġewwa Miami. Nota editoriali li xtaqt ngħaddi jekk tippermettu li ftit qabel ma nkomplu appuntu fuq biex nkompli tikom naqax ser jiġri matul tmiem il-ġimgħa li ġej. Il-bieraħ innotajt diversi kummenti fejn hu l-video ta' Bologna Inter fuq il-post li tellajna tal-video li appuntu kien ħareġ fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube. Infakkarkom illi apparti il-paġna ta' Facebook fejn qed taraw il-programm tagħna l-lejla hemm ukoll din il-paġna ta' YouTube fejn prattikament hemm il-videos kollha li jitilgħu prattikament ftit mumenti wara li joħorġu live. Issa jekk ħassejna li għal din id-darba kellna intellaw appuntu il-programm fuq il-YouTube, appuntu dan stajna għamilnieh bil-libertà kollha għal daqstant inħeġġitkom biex tidħlu fuq YouTube u tagħmlu subscribe hemmhekk. Barra minn hekk ukoll tinsewx il-paġna li ftaħna fuq Instagram fejn anki hemmhekk okkażjonalment aħna intellaw diversi stejjer opinjonijiet tiegħi din darba fuq Instagram fejn ukoll hemmhekk kun hemm l-aħħar aħbarijiet kif ukoll kummenti oħra addizzjonali min-naħa tiegħi. Matul din il-ġimgħa in-netwerk tal-Kamra Sportiva ser jkompli jaġġornakom fuq id-diversi avvenimenti sportivi li ser ikollna dejjem fosthom il-kampjonati domestiċi tal-futbol, ġimgħa importanti ħafna fejn jidħol il-kampjonat BOV Premier, muturi il-Grand Prix ta' Spanja u id-darts l-Open ta' l-Awstrija. Sakemm nerġgħu niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla jiena Antonello Bela ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlif grazzi tal-li segwejtuna il-lejla u l-intervista tirritorna il-ġimgħa d-dieħla. Il-lejli tajjeb u saħħit. L-intervista ġiet inwassla lilkom minn Beauty Wisdom u Game Breaker.